Is-sibt fil-għaxija seħħet l-ewwel fatalità għal din is-sena fit-toroq Maltin hekk kif sfortunatament anzjan ta' 79 sena resident il-Marsa tilef ħajtu wara li ttajjar minn karozza fil-Marsa Hamrun bypass. Il-ħadd filgħodu il-vittma kien ġie identifikat bħala Paolo D'Amato, magħruf aktar bħala Paolo Ċeċe, li dejjem se jibqa' mfakkar għall-imħabba li kellu lejn iż-żwiemel. Fost dawk li selmu l-memorja tiegħu fuq il-midja soċjali esprimew li se jħossu n-nuqqas tiegħu kif ukoll kien deskritt bħala raġel ċajtir u dejjem bitbissima fuq wiċċu. Paolo D'Amato kien għadu kif għala 79 sena propju ftit tal-jimilu. L-inċident seħħa l-ħabta tas-7 ta' filgħaxija meta f'dak il-ħin il-pulizija ġiet infurmata b'inċident ta' traffiku fil-Marsa. Il-pulizija marru immedjatament fil-post u mill-ewwel investigazzjonijiet irriżulta li D'Amato kien intlaqat minn karozza tal-għamla Kia misjuqa minn żagħżugħ ta' 24 sena residenti bir-Żebbuġa. Tim mediku mar immedjatament fil-post sabiex jagħti l-assistenza lill-anzjan. Ftit tal-ħin wara, ambulanza ħadet lill-anzjan l-Isptar Mater Dei għal-kura. Iżda sfortunatament huwa ġie ċertifikat mejjed ftit tal-ħin wara. Bil-każ ġie infurmat il-Maġistrat tal-Għassa Ian Farrugia li ordna li ssir inkjesta u ħatar diversi esperti. L-investigazzjonijiet tal-pulizija għadhom għaddejjin. Kawża tal-inċident, it-triq kellha tingħala għal ħin twil bir-riżultat li fiż-żona inġema ammont kbir ta' traffiku fid-direzzjoni tal-flyovers tal-Marsa. Dan il-każ seħħ ftit metri bis-silbot minn fejn seħħ inċident ieħor il-jum ta' qabel li fih kienu voluti 3 karozzi u mutur.